l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Ġie organizzat seminar dwar l-importanza tal-konsum tal-ħut għal dieta bilanċjata bl-isem Ninvestu f'Saħħitna. Is-seminar organizzat mis-Segretarjat Parlamentari għas-Sajd ġie indirizzat minn numru ta' kelliema li tkellmu dwar bosta temi fosthom l-importanza li wieħed jiekol b'mod bnin u li jinkludi l-ħut fid-dieta tiegħu biex jieħu n-nutrijenti meħtieġa u jagħmel aktar eżerċizzju fiżiku. Fost il-kelliema f'dan is-seminar kien hemm is-Segretarju Parlamentari għas-Sajd Elisha Buġeja Sajd. Jitkellmet dwar il-ħtieġa u l-importanza li n-nies jinkludu aktar il-ħut fid-dieta tagħhom. Permezz tas-seminar tal-lum u l-kelliema differenti illi qasmu magħna tarif importanti dwar il-benefiċċju tal-konsum tal-ħut għal saħħitna qed naraw li nkomplu nqajmu kuxjenza sabiex dak li jkun jinkorpora aktar ħut fid-dieta tiegħu. Għalkemm hawn perċezzjoni illi l-ħut huwa għali u mhux affordabbli, fil-verità għandna diversità ta' ħut illi huwa aċċessibbli u affordabbli għall-poplu Malti u Awċi kollha.